ċipru ħabbar tisħiħ tal-inċentivi offruti lejn l-industrija tal-films permezz ta' żieda fil-cash rebate minn 40% għal 45% fuq in-nefqa li ssir fil-pajjiż. Din iż-żieda tpoġġi lil ċipru fost l-aqwa pajjiżi fejn jidħlu tal-inċentivi għall-films madwar l-Ewropa flimkien ma' pajjiżi oħrajn bħal Belġju u l-Gżejjer Kanari. Fl-aħħar xhur l-ammont ta' produzzjonijiet f'Ċipru kompla jikber u permezz ta' din iż-żieda fil-cash rebate il-pajjiż mistenni jkompli jistabbilixxi ruħu u jsir aktar attrajenti għall-industrija globali tal-films. Il-programm ta' cash rebate f'Ċipru ġie introdott mill-Aġenzija Governattiva Nazzjonali Invest Cyprus 4 snin ilu bħala inizjattiva biex il-pajjiż jattira investiment barrani fl-industrija tal-films filwaqt li jsaħħaħ l-industrija domestika. Il-Gvern Ċipriot tinfasizza l-importanza tal-cash rebate u saħaq fuq il-benefiċċju u l-investiment li dan l-inċentiv qiegħed joħloq fil-pajjiż. Ġie rrimarkat kif permezz ta' studju estensiv fuq il-cash rebate ġie notat li dan il-programm qed jassigura x-xogħol għal diversi professjonisti li llum huma impjegati fl-industrija tal-films. Ta' min jinnota wkoll li din il-bidla fl-inċentiv qiegħda sseħħ fil-mument fejn ħafna pajjiżi Ewropej qegħdin jikkompetu jinċentivaw produzzjonijiet globali biex jiffilmjaw f'pajjiżhom. Is-suq Ewropew dominat minn inċentivi li kważi jmissu jew saħansitra jaqbżu l-40% bħal dawk tal-Greċja, l-Italja u anke Franza. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa l-oħra fejn ġie żvelat studju indipendenti li sar dwar investimenti li din it-tip ta' skema qed toħloq f'pajjiżna, il-Kummissarju tal-Films Johan Grek sostna li hu kruċjali li Malta tibqa' kompetittiva anki għal ġid tal-ekonomija Maltija. Sostna li permezz tal-cash rebate 40% pajjiżna qed jara ritorn pożittiv fl-ekonomija u fl-impjiegi s-sena kollha għal Maltin u Lawċin. Intqalli għal kull euro li qed jinvesti pajjiżna fil-cash rebate qed nerġgħu nieħdu 3 euro lura fl-ekonomija Maltija. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista komplew ribiċċar li hu kontra l-programm ta' cash rebate li joffri pajjiżna. Dan kif ma' gazzetta lokali, il-kellima ta' Bernard Grek għall-industrija tal-films Julie Zara attakkat dan l-inċentiv u qalet li dan hu ħela ta' flus. Dan kif ukoll sostniet li m'hawnx karriera f'dan il-qasam.